Sinjuri, inselmilkom u grazzi bħal dejjem tal-li naqattu magħna l-programm ieħor qribna kif nagħmlu dejjem qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon naġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-inkjesta tal-isparijiet. Mill-ġdid għandna żvilupp ieħor u min jaf kemm iddedikajna programmi brabta ma' din l-istess inkjesta tal-isparijiet fejn qajjimna l-mistoqsijiet tagħna mistoqsijiet li qegħdin fuqhom kulħadd anke brabta mal-istess esperti li għandhom x'jaqsmu ma' din l-istess inkjesta tal-isparijiet. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu fuq espert ieħor partikolari, żvilupp ġdid illi qiegħed joħroġ ukoll mill-qrati tagħna, mill-qrati tal-ġustizzja. Espert illi meta ġie mistoqsi jekk ħax ġurament brabta mal-istess xogħol illi wettaq f'Malta, naturalment mal-istess inkjesta tal-isparijiet, huwa qal illi ma ħax ġurament. Jiena tajkom introduzzjoni qasira, bħal dejjem nippruvaw anke nżommukom aġġornati b'not kronoloġiku dwar dak li qiegħed jiġri minn sezzjoni għall oħra mill-qrati tal-ġustizzja u anke x'qiegħed joħroġ mill-qrati tagħna. Noli min-naħa tiegħu issa se jispjegalkom iżjed fid-dettall dwar l-inqala mill-qrati tagħna brabta ma' din l-istess inkjesta tal-isparijiet. Ħansegwu flimkien. Smajtu waħda minn tal-aħħar dwar l-inkjesta Vitals. Wieħed mill-esperti li ħadem fuq l-inkjesta tal-isptarijiet saħansitra giddeb lill-Maġistrat Gabriella Vella, illi kienet responsabbli mill-proċess ġudizzjarju. Qed nirreferi għall-espert Irlandiż Andy Coles li intalab jgħid jekk ħax ġurament f'Malta dwar ix-xogħol li wettaq fl-inkjesta. Taf x'kienet it-tweġiba? Li ma kien l-ebda ġurament. L-avukat tad-difiża irreferew l-espert għal dokument fl-inkjesta iffirmat mill-Maġistrat Gabriella Vella fejn ingħad kif fit-22 ta' April tal-2024 u flimkien ma' numru ta' esperti oħrajn ħalef quddiem l-istess maġistrat biex jikkonferma li x-xogħol li jagħmel wettqu b'onestà u bl-akbar qabilta. Coles iżda baqa' jinsisti li hu qatt ma ħa dan il-ġurament, anzi żied li hu saħansitra qatt ma ltaqa' mal-Maġistrat Gabriella Vella. Għall-mistoqsijiet li sarulu, Coles wieġeb li hu qatt ma ġie f'Malta brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet, iżda kien hawn brabta ma' inkjesta oħra. Coles fil-qorti ikkonferma li nħatar fuq din l-inkjesta 9 xhur wara t-tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, jiġifieri f'Ottubru tal-2022. Issa skont id-dokumenti tal-istess inkjesta nħatar bħala espert fit-2 ta' Settembru tal-2020. L-espert baqa' jsostni li nħatar sentejn wara. Mistoqsi kien xi jaf x'rid ifittex eżatt fid-dar ta' Dr. Muscat, Coles qal li ftit li xejn kellu idea tal-inkjesta tal-isptarijiet u ntqal biss lilu li jrid jara jsib xi affarijiet brabta ma' Vitals jew Stewart Healthcare. Mistoqsi jekk hu personalment sab xi ħaġa, wieġeb le. Mixxieda ħareġ li l-Pulizija Maltija ma kinux involuti u li sit LinkedIn ikkoordina kollox. Dan issa jikkontradixxi ma' dak li xehed sit LinkedIn innifsu qabel fejn qal li hu biss kien il-contact point mal-Maġistrat Vella. Waqt li konferma li kien rar rapport finali tal-inkjesta, Andy Coles qal li kien diffiċli jwieġeb jekk jaqbilx miegħu u qal li assista fi drafts. Iżda mhux dawk finali. Għalih ir-rapport u ta' Jeremy Harbinson u l-opinjonijiet fih huma biss tal-istess Harbinson. L-espert wieġeb li hu ma kienx involut la fl-akkużi li nħarġu u lanqas fl-ordnijiet ta' friżar li saru. Qal li ma kienx hu li ħareġ bl-ammont ta' 30 miljun euro fuq l-ordni ta' friżar fil-konfront tal-eks Prim Ministru u kompla jgħid li ma jafx min ħareġ b'dan l-ammont. X'taħwitux. Grazzi lilek Nolan, bħal dejjem spjegazzjoni dettaljata, konċiża iżda diretta u anke għal-ġittakom. Intom li seguna telespettaturi tkunu tistgħu wkoll tibqgħu taġġornaw ruħkom u tkunu marfa dwar dak li qiegħed joħroġ mill-qrati tagħna brabta mal-istess inkjesta tal-isptarijiet. Infakkarkom sinjuri jekk tliftu xi programm jew ieħor fuq il-paġna ta' Facebook tagħna tistgħu miġdid issegwu dawn l-istess filmati li nkunu qegħdin inħejju għalikom minn jum magħlum. Għalissa nirringrazzjakom tal-li kontu magħna, nselmilkom u nfakkarkom minn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon. Grazzi.